L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Kun dejjem twajjeb mulej mal-Knisja tiegħek, żomma safja u wettaqa, u billi mingħajrek ma tistax tibqa' sħiħa mexxija dejjem bil-grazzja tiegħek. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li jwallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb tas-Slatin. F'dak iż-żmien Naaman, il-kmandant tal-eżerċitu tas-Sultan ta' Aram, kien kbir quddiem Sidu, u dan kien iġibu ħafna, għax bih il-mulej kien tar-rebħa lill-Aram. Iżda r-raġel għad li kien soldat qalbini kien lebrus. Ħarġu l-Aramin bil-ġgajtit tagħhom u mill-pajjiż ta' Iżrael ġibu magħhom tfajla żagħżugħa li saret il-qaddejja ta' Mart Naaman. Darba qalet lil sitta, mhux li kien Sidi jmur quddiem il-profeta li hemm f'Samarija, għax kien ineħħilu l-lebra li għandu. Naaman daħal ikellem lil Sidu u qallu, dan u dan ma qalet iż-żagħżugħa li ġibna mill-pajjiż ta' Iżrael. U s-Sultan ta' Aram qallu, aqbad u mur, issa nibgħat ittra lis-Sultan ta' Iżrael. U mar u ħamiegħu 10 talenti tal-fidda, 6,000 xekel tad-deheb u 10 tibdiliet ħwejjeġ. U lis-Sultan ta' Iżrael wassallu littra li kienet tajtek. Kif tasallek din littra, ara, inkun batlek il-qaddej tiegħi Naaman biex tneħħilu il-lebra li għandu. Malli qara littra s-Sultan ta' Iżrael ċarrat il-bisu u qal, mela jinxi Alla, nagħti il-mewt u nagħti il-ħajja biex dan bat li bniedem ħanneħħilu l-lebra minn fuqu. Mela kunu għafu u għaraw li dan tassew qiegħed ifittex li jaqbad miegħi. Issa ġara li Eliżew, il-bniedem ta' Alla, sama li s-Sultan ta' Iżrael kien ċarrat ħwejġu minn fuqu u għalhekk bagħat jgħidlu, dan għaliex ċarrat ħwejġek minn fuqek. Ħajjiġi għandi u jkun jaf li hemm profeta f'Iżrael. U mar Naaman biż-żwiemel u l-karrijiet tiegħu u waqaf quddiem il-bib ta' Eliżew. U Eliżew bagħtlu messaġġier jgħidlu, mur inħasel 7 darbiet fil-Ġordan u ġismek jerġa' jindaflek. Naaman iżda saħan u telaq. Ara, qal, jienet bejni u bejn ruħi li hu kien se jaqbad u joħroġ, jieqaf qudiemi u jsejjaħ isem il-mulej Alla tiegħu u jxejjer idu fuq il-ġrieħi u jneħħili l-lebra. Jaqgħu Abana u Farfar ix-xmajjar ta' Damasku mhumiex aħjar mill-ilmijiet kollha ta' Iżrael? Ma nistax ninħasel fihom u nindaf? U daru telaq b'saħħna.
Imma l-qaddejja tiegħu resqu kelmuh u qalulu: Missier, li kieku l-profeta qallek xi ħaġa kbira ma kontx tagħmilha? Mela kemm iżjed meta qallek inħasel u tindaf. Niżel fil-Ġordan u għodos 7 darbiet bħalma qallu Eliżew, il-bniedem ta' Alla, u ġismu reġa' sarlu qisu l-ġisem ta' tfajjel żagħżugħ u ndaf mill-lebra tiegħu. U reġa' lura għand il-bniedem ta' Alla u kull min kellu miegħu. Daħal waqaf qudiemu u qallu: Ara, issa naf, iva, li ma hemmx Alla ieħor fid-dinja kollha ħlief f'Iżrael. Ilqa' nitolbok dan ir-raġel mingħand il-qaddej tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Ruħi għaċana għal Alla. Ruħi għaċana għal Alla. Bħalma żżiela tixxenna għan-nixxijat tal-ilma, hekk tixxenna ruħi għalik u Alla. Ngħidu flimkien: Ruħi għaċana għal Alla. Ruħi għaċana għal Alla l-ħaj. Meta niġi u nara wiċċ Alla. Ngħidu flimkien: Ruħi għaċana għal Alla. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni. Iwasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-erejjex tiegħek. Ngħidu flimkien: Ruħi għaċana għal Alla. U nidħol ħdejn l-artal ta' Alla, ħdejn Alla ferħ u għena tiegħi, u rrodlok ħajr biċ-ċetra, u Alla tiegħi. Ngħidu flimkien: Ruħi għaċana għal Alla. Jien lil-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, għaxant il-mulej hemm it-tiba u l-fidwa għandu bil-kotra. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret, daħal fis-sinagoga u qal lill-ġemaa: Tassew ngħidilkom ebda profeta ma jilqgħuh tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija imma għand waħda armla minn Sarefta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profet Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga kulħadd intela bil-korla. Qamu u ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fuq xifer ta' rdum tal-għolja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u rridu jixtuh minn hemm fuq l-isfel. Iżda hu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tolqotna ir-reazzjoni violenti ta' dawn in-nies illi fis-sinagoga kienu qed jisemgħu l-Ġesu. Dawna meta semgħuh jidilna l-Evanġelju qamu ħarġuh barra mill-belt, ħaduh fuq xifer ta' rdum tal-għolja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u rridu jixtuh minn hemm fuq l-isfel. Verament violenti. Laqas tgħid pereżempju waqt li qed jitkellem Ġesu kien hemm xi ħadd u beda jgħajjat li ma jaqbilx miegħu jew inkella qalulu itlaq il-barra mis-sinagoga, imma rridu jerduh, rridu jixtuh minn hemm fuq l-isfel. U dana mhux bħal ma naqraw ftit qabel fl-Evanġelju ta' San Luqa waħda mit-tentazzjonijiet tax-Xitan. Meta ħadu fuq l-għolja tat-tempju qallu inxtieħed għall-isfel, qallu għax l-anġli jieħdu ħsiebek
u jaraw li inti ma taħbatx riġlek ma tiġebla. Tana mhux hekk, tana rridu jeqrduh. Tolqotna aktar din reazzjoni meta ftit versi qabel fis-sinagoga naqraw li Ġesu kien qed ikellimhom u li huma laqgħu il-kliem tiegħu għax staġbu bih qalu dan kemm hu kliem mimlih ħlewwa. Mela ftit qabel laqgħuh u qalu kliem mimlih ħlewwa. F'daqqa waħda mbagħad dawn daru kontrih. U għaliex? Għalilhom xi kliem biex jinsulenthom Ġesu? Xi kliem biex iweġġaħħom? Xejn minn dan, Ġesu għalilhom il-verità. Għalilhom bi kliem li femuh li Alla mhuwiex Alla ta' xi post, ta' xi pajjiż, ta' xi poplu esklusivament għalihom, imma Alla u Alla għal kulħadd. U ġibilhom l-eżempji, żewġ eżempji wieħed minnhom rajni anki fl-ewwel qari ta' nies li juru fi żmien il-profeta Elija u Eliżew li Alla ġi għal kulħadd, anke għal dawk li mhux parti minn dak il-poplu. U kien dan illi urtom għax qalilhom il-verità. X'nitalmu għalina l-ħajja tagħna minn din il-kelma ta' Alla llum? L-ewwel nett nitalmu li l-kelma ta' Alla hi dik li turina l-verità. Anki meta skomda kultant, imma turina tassew dak li hu veru. Fil-fatt Ġesu hawnhekk fil-bidu ta' din is-silta jgħid tassew ngħidilkom ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu. U ftit wara tawh prova kemm dal-kliem hu veru. U diversi ċirkustanzi oħra fil-ħajja ta' Ġesu naraw li hu iwassal il-verità, dik li għandna bżonn għal ħajjitna biex ħajjitna jkollha sens, biex nafu li mixjin fit-triq it-tajba. Nitalmu wkoll hawnhekk illi Ġesu ma beżax jgħid il-verità. U dak li fittex meta kienet jitkellem man-nies ma fittix li jinoġob li bil-kliem tiegħu u jsir iktar popolari. Ma fittix li jagħti lin-nies dak li jridu jisimgħu, imma fittex li jagħtihom dak li kellhom bżonn jisimgħu. U għalhekk kien lest li jgħid il-verità mingħajr ma jibża. Anke meta jkollu din reazzjoni kif kellu llum fl-Evanġelju. U dana jurina kemm hemm bżonn aħna anke fil-ħajja tagħna li narfu illi il-kelma tagħna turina l-verità u tgħinna biex ma nibżawx. U ma nibżawx inħadnu l-verità u nwassluha. U li din ma tiddependix fuq jekk jaqblux il-ħafna magħha. Ma turina wkoll li meta jkun hemm min joġġezzjona bħalma kien hemm għal Ġesu, x'għandna nagħmlu aħna? Kelma tagħna tgħidilna m'għandniex nitlu fuq xortna, jew inkella nibżgħu, jew inkella nibdlu nawġu dak li nemmnu biex ninoġbu, imma nibqgħu fedeltà lejn Alla. Dan hu li jortok f'dak li jagħmel u għallem Ġesu il-fedeltà lejn Alla. U għandha tkun din illi tmexxina f'ħajjitna. Tolbu l-mulej illum biex aħna dejjem nilqgħu il-kelma tiegħu bħala l-verità għal ħajjitna u qatt ma nibżgħu illi naqsmu mal-oħrajn din il-verità anki meta tkun skomda jew jibsa, anke meta ġġib reazzjoni li ma nixtiequhiex,
imma nagħmlu dan b'fedeltà lejn Alla. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina komuni mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal b'fedeltà il-kelma tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu mulej ħalli aħna dejjem nilqgħu f'ħajjitna il-kelma tiegħek bħala dik li turina l-verità għal ħajjitna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-anzjani, speċjalment dawk anki li huma kbar ħafna fl-età, forsi wkoll jinsabu f'sitwazzjoni diffiċli ta' tbatija u jeħtieġu ħafna it-talb tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu llum ukoll għall-Arċisqof tagħna, l-Arċisqof Xikluna, li propju llum jalaq 7 snin mill-bidu tal-Ministeru tiegħu bħala Arċisqof ta' Malta. Nitolbuk mulej biex tkompli tgħinni ħalli jaqdi b'fedeltà b'ġenerożità b'imħabba kbira il-missjoni tiegħu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal paċi fid-dinja u speċjalment għal paċi wkoll fl-Ukrajna għal dawk li huma vittmi, dawk il-miljuni li kellhom jaħarbu minn arthom, dawk li qegħdin isofru tant din il-gwerra nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U li Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsin tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex din l-offerta li qegħdin nagħmlulek bħala qaddejja tiegħek int tbiddililna fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li għaddi hekk li żjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk ma' nqaddisinu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi
li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Henna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostoli Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina li għamilna bis-sagrament tiegħek mulej tnaddafna fruħna u taqadna bejnietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Qabel intemmu l-quddisa tal-lum ngħidu flimkien it-talba bit-tħejjija żjara tal-Papa Franġisku fostna f'April li ġej. Mulej Ġesu Kristu, għalik tixxennaq ruħna. Għamel nitolbuk li żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaxqu bimħabtek u fl-ispirtu tiegħek narfu l-koll li aħna wlied ta' Missier wieħed u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxin fi-slim. Amen. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Tistgħu segwu t-talba tar-Rużarju fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. Nofru dan ir-Rużarju llum għall-Arċisqof tagħna illi illum jiċċelebra 7 snin mill-bidu tal-Ministeru tiegħu bħala Arċisqof ta' Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-tana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sin Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera u kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sijat tal-agonija miet. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. Ħuġġena l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnien tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-firma tal-Papa mis-sina li inti fis-sma wedi tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jisriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa alla Ħenna wieħed. lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parer it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina.
mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-appostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulej għalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejqa ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tana kontra l-ħażen u tnassist d-demonju. Irrażżinu għalna nitolbuk bil-ħerqa int laqwa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja ħnien u l-kuraġġ u ħaresna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlog glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.